L-Għodwa tajba. Il-Knisja f'Malta tifraħ u tirringrazzja lill-Alla li llum, is-Sibt 13 ta' April, se jkollha 4 djakni ġodda u se jkunu pass il bogħod mis-saċerdozzju. Is-seminarist Matthew Sammut mill-parroċċa ta' Kristur Xoxt f'Pembroke, Johan Buġejja, Salesjan ta' Don Bosco u żewġ studenti mill-Institute for World Evangelization, ICPE Mission, li huma Tianchi Sean Dominic Wong minn Singapore u Jerome Saviorai Barnabas mill-Indja. Dawn l-4 se jiġu ordnati djakni bit-tqejjid tal-idejn u bit-talba tal-ordinazzjoni minn Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna matul din il-quddiesa fil-konkatedral ta' San Ġwan, il-Belt Valletta. Matul ir-rit tal-ordinazzjoni se jagħmlu l-wedid tagħhom lill-Alla quddiem l-Arċisqof u waqt il-litanija tal-qaddisin jimteddu mal-art biex nitolbu għalihom. Wara li jordnhom, l-Arċisqof jagħtihom il-ktieb tal-Evanġelju li huma issa fi dmir li jxandru, jemmnu dak li jaqraw fih u jgħixu dak li jemmnu.
L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Merħba lilkom eżis membri tal-Komunità Nisranija. I would like to extend a warm greeting to our friends from India, from Singapore. Nixtieq ukoll insellem lil membri kollha tal-familja Salesiana. Illum f'din l-ordinazzjoni diakonali għandna il-milja tar-rikkezza tal-Knisja Kattolika. Diaknu Diocesan, Diaknu Salesian, and we have 2 deacons from the ICPE, a work of evangelization, a deacon from India and a deacon from Singapore. Let us praise the Lord for His gracious generosity with us. Ejjew nirringrazzjaw il-Alla tal-ħniena li juri magħna, tas-sejħa li aħna nkunu poplu qaddis fid-dinja kollha. Morru xandru l-aħbar it-tajba fid-dinja kollha. Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misterja qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u bil-ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agibus tibi propter maniam, gloriam tuum. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, nomine Filii unigenite, Iesu Christe.
suscipet deprecationem nostram, quis sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tos oros sanctos, tos oros dominos, tos oros altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris, in gloria Dei Patris. Amen. Nitolbu. U Alla intallimt lill-ministri tal-Knisja tiegħek biex ifittxu mhux li jkunu moqdija iżda li jaqdu lill-aħwa kollha. Imla li dawn il-qaddija tiegħek li llum oġbok tażilhom għall-Ministeru tad-Djakonat bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom. Għajnhom jagħtu s-servizz tagħhom b'qalb ħelwa u żommhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari minn ktieb tal-profeta Ġeremija. U ġietni l-kelma tal-Mulej u qalli, qabel ma sawwartek fil-ġuf araftek, qabel ma ħriġt miħdan ommok ikkonsakrajtek. Jien qedtek profeta fuq il-ġnus. Jien weġibt, Sidi Mulej, ma nafx nitkellem, għadni sajr. U l-Mulej weġibni, tajt għadni sajr. Int tmur kull fejn nipatek u tajt kull ma nortnalek. La tibsax minnom, għax jien miegħek biex neħilsek. Oraklu tal-Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Faħru l-Mulej għal isu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajtu uliet Israel għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħatajt tar Aaron għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajajtu dawk li jibsaw mill-Mulej għal dejjem it-tiba tiegħu. Faħru l-Mulej. B'saħħithom kollha mputtawni biex naqa', imma l-Mulej tani l-għajnuna. Qawwa tiegħi u għana tiegħi l-Mulej, u kien għalija u salvazzjoni tiegħi. Ajjat ta' ferħ u rebħ fl-rejjex tat-tajbin. Il-menija tal-Mulej għamlet ħwejjex ta' ħila. Faħru l-Mulej. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-seħħa tal-Mulej seħdan, ħaġu tal-għaġeb fajnejna. Dan u l-jum li jagħmel il-Mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Faħru l-Mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Efesin. Ħuti,
inħeġġixkom jien il-priġunier tal-mulej biex timxu sewwa skont is-sejħa li biha kontum sejħin, billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar taħmlu u tħobbu li xulxin. Ħabirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta tas-slim, ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontum sejħa għal tama waħda, mulej wieħed, fidi waħda, ma'mudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, b'kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qis tad-don ta' Kristu. U huwa dak li tali xi wħud li jkunu apostli, lil xi wħud profeti, lil xi wħud evanġelisti, lil xi wħud rajja u malmin. Hekk jitrawmu l-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sakemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul fl-aħjar ta' żmienu u hekk isseħħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Tajtkom eżempju biex kif għamiltin ma'kom, hekk tagħmlu intom ukoll. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier u li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġew ebbel il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox fidejh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Mbagħad fera l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixittoħħomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru u dan qallu: "Inti mulej taħsil li saqajja?" Ġesu wieġbu: "Inti għalissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem." Qallu Pietru: "Ma jkun qatt li inti taħsil li saqajja." Wieġbu Ġesu: "Jekk ma naħsillek saqajk,
ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu x'mun Pietru, mulej, mhux saqajja biss imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minnu maħsul ma għandux għalfejn jinħasar kollu ħlief saqajh. Għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u l-Mgħallem siltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Tassew ngħidilkom li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Il-kelma tal-mulej. Jersqu dawk li se jordnaw djakni. Jerome Barnabas, tal-Istitut għall-Evanġelizzazzjoni tad-Dinja. Johan Buġeja, Salesian ta' Don Bosco. Hawn jien. Matthew Sammut, mill-parroċċa ta' Pembroke. Hawn jien. Tiansi Sean Dominic Wong, tal-Istitut għall-Evanġelizzazzjoni tad-Dinja. Present. Missier, omna l-Knisja mqazza titlob minnek li inti tordna lil dawn ħutna għall-Ministeru tad-Djakonat. Taf jistoqilhomx. Jinnixet li sar stħarriġ fuqhom fost il-poplu Nisrani u nstemet il-fema ta' kull min kien fid-dmir li jagħti l-parir tiegħu fuqhom. U minn dak kollu instab li huma jistħoqilhom l-ordinazzjoni. Bil-għajnuna tal-Mulej Alla u tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, aħna naħżu lil dawn ħutna għall-ordni tad-djakonat. Inroddu ħajr lil Alla. Għatuhom ċabċipa ta' inkoraġġament. Se noffri ftit riflessjonijiet osra għaliex l-okkażjoni titlob li nitkellem bil-Malti u bl-Ingliż. Mhux se nitkellem la bil-lingwa nativa ta' ħutna imma almenu bil-Malti u bl-Ingliż. Ftit riflessjonijiet ispirati minn dak li qegħdin niċċelebraw illum qed nippreżentaw lill-mulej erba' żgħażagħ li qudiem il-Knisja għadhom kemm ikkonfermaw mhux biss il-preżenza tagħhom imma wkoll id-deċiżjoni tagħhom. Immedjatament wara din l-omelija fid-dialogu mal-isqof se jieħdu mpenni għal ħajjithom kollha.
Imma l-impenn li żjed fondamentali u li l-Knisja titlob fuqhom illum huwa dik li jibqgħu sħaħ fit-talb. Hekk titlob il-Knisja fuq id-djakni l-ġodda biex bil-ħeġġa fil-ħidma tagħhom ikollhom servizz b'qalb ħelwa u jżommu ruhom sħaħ sal-aħħar fit-talb. L-aħwa jittalbu għal-pedament tar-relazzjoni tagħkom ma' Alla, il-pedament tal-missjoni tagħkom, il-pedament tal-perseveranza tagħkom. You are called, we are being called, my brothers, to persevere in a spirit of prayer. And prayer is your relationship with Jesus. It is the source of your calling, the source of your mission, the source of your fidelity, the source of your life. Intom fid-djakonat imsejħin tilbsu il-fardal tal-qaddej. Il-qaddej li jitbaxxa biex jaħsel ir-riġlejn bħalma ħasel ir-riġlejn Sidna Ġesu. As you become deacons, you take on the apron of Jesus Christ, the apron of humble service to each and everyone in the community. U intom ukoll tirċievu l-missjoni li xxandru l-kelma ta' Alla. Imma qabel xejn tkunu xhieda għaliha. You are being called to evangelize, to bring the good news by word, by especially through your witness. Aħna nilqgħu id-don tagħkom. Don verament kattoliku. We accept and graciously receive the gift of your Catholic presence, universal presence, a diocesan deacon, a religious deacon from the family of Don Bosco, and 2 young men, one from India, one from Singapore, dedicated to the service of evangelization. You are the image of the beauty of the Catholic faith, of the Catholic Church. Intom ġbija sabiħa tal-wiċċ universali tal-Knisja Kattolika u tal-fidi tagħna. Nitolbu għalikom biex id-deċiżjonijiet li ħadtu iżommukom ferħanin fil-risq it-tajjeb u l-ħażin bħalma jgħidu l-miżżewġin, sewwa. Mhux nagħtikom xi ideat, all right? May your commitment that you pronounce today in front of the church keep you happy, in good times as in bad. As your beloved parents said when they pronounced their wedding vows. Yours is also a commitment for life. But there is only one thing I would like to ask you, because this is what Jesus insists upon in today's gospel. When Peter tells Jesus, "You will not wash my feet," Jesus insists, "If you do not let me wash your feet, we don't have any relationship." Nixtieqkom tiftakru xi ħaġa li qrajna fil-Vanġelu tal-lum. Meta Pietru lil Ġesu jgħidlu inti taħsil li saqajja ma jkun qatt. Ġesu jgħidlu jekk ma naħsillek saqajk m'għandekx taqsam miegħi. Issa l-esperti tal-Iskrittura jistgħu jagħtuna ħafna interpretazzjonijiet ta' dan il-mument mill-kapitlu 13 ta' San Ġwan.
x'rid rajt eżatt Ġesu. Imma ħalluni nislet riflessjoni personali ħafna li dejjem tolqotni meta naqra u nitlob fuq dan il-kapitlu sabiħ, il-kapitlu 13 mill-Vanġelu ta' San Ġwan. Ġesu jaf li għandu bżonn jaħsil li saqajja. U jekk inħallih jiena nidħol fi relazzjoni vera miegħu. Għax jaf li għandi bżonnu. U jekk ngħidlu jien m'għandix bżonnok, allura mhux se nintrefgħu qatt. U Pietru ġustament meta jirrealizza xi jrid jgħid Ġesu, jgħidlu allura mhux saqajja biss anke jdejja u rasi. U Ġesu jgħidlu biżżejjed li naħsillek saqajk. Jiena nkun għaddej tiegħek billi innatfek, nippurifikak, naħslek b'demmi, namlek kontinwament sabiħ. Inġeddet kuljum fik il-fedeltà. U hekk ikollok x'taqsam miegħi, hekk tidħol fi relazzjoni vera tat-talb. Ħallini biss naħsillek saqajk. And so Jesus insists in his dialogue with Peter in today's gospel that it is necessary that Peter accept Jesus as his servant that gives his life for his salvation, that gives his life as a gift for the salvation, purification, empowerment of Peter. Because that openness to the ministry of Jesus in our lives makes us and transforms us into ministers of the community. Let Jesus wash our feet, purify us, wash us with his sacred blood, continuously confirm us in our faith, in our hope, in our love, in our fidelity. And may the Lord keep you always under his gracious and merciful gaze. Eżis ulidna qabel tersqu biex tirċievu l-ordni tad-djakonat, jeħtieġ tistqarru quddiem il-poplu ir-rieda tagħkom li titlu għal dan l-uffiċċju. Tridu intom tiġu konsagrati għas-servizz tal-Knisja bit-tqejjid ta' idejja u bl-għoti tal-Ispiritu Santu. Tridu intom b'imħabba u umiltà taqdu l-uffiċċju ta' djakni biex tkunu ta' għajnuna għall-ordni saċerdotali u ta' ġid għall-poplu nisrani. Tridu iżommu l-misteri tal-fidi b'kuxjenza safja kif jgħid l-Apostlu missierna u xandru bil-fom u bil-emil din il-fidi skont l-Evanġelju u t-tradizzjoni tal-Knisja. Lesti intom tħadnu iċ-ċelibat
Tridu tħarsu għal dejjem dan il-proponiment tagħkom bħala sinjal tal-oti sħiħ ta' ruħkom lil Kristu l-Mulej minħabba s-saltna ta' smewiet u l-qadi ta' Alla u tal-bnedmin. Tridu intom tħarsu u tħeġġu fikom l-ispirtu tat-talb li hu l-ispirtu propju tal-ħajja li għalija se titlu. U f'dan l-ispirtu tiċċelebraw bil-fedeltà kollha il-liturġija tas-sigħat skont il-kondizzjoni tagħkom għal ġid tal-Knisja, anzi għal ġid tad-dinja kollha. Tridu intom issawru dejjem iżjed ħajjitkom fuq l-eżempju ta' Kristu li issa fuq l-artal se jkollkom fidejkom il-ġisem u d-dem tiegħu. Do you promise respect and obedience to me and my successors? May God, who has begun this good work in you, bring it to fulfillment. Twijat rispett u ubidjenza lill-Isqof Djoċeżan u lis-Superjur leġittimu tiegħek, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Twijat rispett u ubidjenza lili u lis-suċċessuri tiegħi, Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Do you promise respect and obedience to me and my successors? May God, who has begun the good work in you, bring it to fulfillment. Nitolbu ħuti eżies lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex fil-ħina tiegħu joġbu jsawwa bil-grazzja tal-barka tiegħu fuq dawn il-qaddejja tiegħu li qed jaħtarhom għall-ordni tad-djakonat. Addisa Maria Umm Allah, San Michael, Anġli Addisa ta' Allah,
San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea, San Juan, San Giuda Taddeo, Santa Maria Maddalena, San Stefano, San Publio, Sant'Ignazio d'Antiochia, San Laurenz, San Vincenz, San Efrem, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, Santa Cecilia, San Girgor, Santo Isti, San Martin, San Carlo Borromeo, San Francisco de Sales, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, Sant'Ignazio, San Francisco Saverio, San Filippo Neri, San Juan Maria Vianney, San Juan Bosco, San George Preca, Santa Catarina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Teresa dal Bambin Gesù, Santa Teresa da Calcutta, San Domenico Savio, Beato Ignazio, Beata Deodata, Beato Carlo, Addis incollata alla, Urini namana,
من كل ذنوب من الموتى ديم الانكارناتيوني تيك بالموت والآمين تيك بالمجيئة الإسبيرتو سانتو ليلنا ميدين بين مشي الكنيسة تياك وهاريسا زم البابا والأردنيت كلها تالكنيسة في الرابطة مقادسة تياك بيرك الدون المعزولين تياك بيرك وقدس الدون المعزولين تياك بيرك قدس وكونساجرا للدون المعزولين تياك إبات حدي ما جودها الخسات تياك آتي باچي وفتيم تسو للبوبلي كلها ورينينا ما كل مين مجرب قوينا وهرسنا في السيرفيتس مقدس تياك جسو ابن الله الهي Christus mana Christul atal btana Il-qamulej Alla tal-btana fil-ħnina tiegħek, wettaq fit-tjieba u l-għajnuna tiegħek, dan li se nagħmlu bil-ministeru tagħna. Bierek u qaddes lil dawn li fil-fema tagħna jidrilna li għandhom noffruhom għal qadi tal-ministeri mqazza bi Kristu Sidna.
Kun maħna nitolbuk Alla li tista' kollox inti tagħti l-grazzi, tqassam il-karigi fil-gradi tagħhom u tqiegħed l-uffiċċji kollha kull wieħed fl-ordni tiegħu. Waqt li tibqa' l-istess fik innifsek, int kollox iġġedded. Tħejji kull ħaġa sa minn dejjem bil-providenza tiegħek u kollox tqassam f'waqtu skont il-ħtieġa ta' żmien bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu l-kelma u l-qawwa u l-erf tiegħek. Int lill-Knisja tiegħek li l-ġisem ta' Kristu tanija b'kull xorta ta' grazzi. Taqqada fir-rabta fl-imkien tal-ħafna membri tagħha u bl-Ispirtu Santu tagħmilha ġisem wieħed baqda tal-aġeb. Inti tagħtiha li tikber tinfirex u toktor hekk li tkun it-tempju ġdid tiegħek. Għalhekk inti waqqaft fiha ministeru qaddis imqassam fit-tliet gradi ta' ministri u għamilthom għaddejja ta' ismek. Palma fil-bidu kont għażilt lil uliet Levi biex jaqdu fit-tabernaklu mqaddes ta' qabel. Fil-bidu tal-Knisja tiegħek l-apostli ta' ibnek imnebħin mill-Ispirtu Santu għażlu 7 irġiel ta' fama tajba biex jgħinuhom fil-qadi ta' kuljum, ħalli huma jkunu jistgħu jingħataw aktar għat-talb u għax-xandir tal-kelma. U lil dawn l-irġiel magħżula wara li talbu u qiegħdu jdejhom fuqhom, ħallewlhom f'idejhom il-qadi tal-imwejjed. Ħares ukoll mulej bħarsa taslim fuq dawn il-qaddija tiegħek li aħna fl-umiltà ta' qalbna qegħdin nikkonsagraw lilek bħala djakni. Ħajaqdu l-artali mqazza tiegħek. Jibgħat fuqhom nitolbuk mulej l-Ispirtu Santu biex iqawwihom bis-7 doni tal-grazzja tiegħu. Ħalli jaqdu bil-fedeltà il-ħidma tal-ministeru tagħhom. Jalla tikber fihom kull xorta ta' virtù, jimtlew bimħabba safja, ikollhom ħerqa l-morda u l-fqar, ikunu rżina fit-tħaddim tas-seta tagħhom, iħarsu l-bjuda ta' ruhom u jimxu fuq it-tagħlim tiegħek. Ħadkun l-imġiba tagħhom xhieda sabiħa tal-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek biex bl-eżempju ta' ħajjithom iqanqlu lill-poplu qaddis tiegħek ħalli jsir jixbahom. Għamel li jibqgħu sal-aħħar qawwijin fi Kristu b'kuxjenza li jkollha dejjem kelma ta' tifħir għalihom u wara li fuq l-art ikunu għexu bħal ibnek li ġie fostna mhux biex ikun moqdi imma biex jaqdi, ikun jistħoqilhom imbagħad fis-sema isaltnu miegħu u li Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Receive the gospel of Christ, whose herald you now are. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach. Hu l-Evanġelu ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Hu l-Evanġelu ta' Kristu li issa inti fid-dmir li xandar u qis li temmen dak li taqra fih, tgħallem dak li temmen u tgħix dak li tgħallem. Receive the gospel of Christ, whose herald you now are. Believe what you read, teach what you believe, and practice what you teach.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Missier Qaddis ibnek ried jaħser riġlejn id-dixxipli biex jagħtina eżempju. Ilqa l-offerta tagħna għaddejja tiegħek u għatina l-ispirtu tal-umiltà u tal-bżulija biex nofrulek lilna nfusna b'offerta spiritwali bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Miżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil ibnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. U biħsieb li ma bħal u oġbok tordna li s-saċerdozju waħdini tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Għax hu mhux biss iżejjem saċerdozju regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel lil xi wħud u bitqejjid tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru Qaddis tiegħu. Huma f'ismu jġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-għajt li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba lil poplu Qaddis tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sieħa jagħduk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u mal-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir inkantawlek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħini, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'dawn il-qaddejja tiegħek li llum ġew ordnati Ministri tal-Knisja tiegħek, il-kleru tiegħek kollu u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirds tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejjat.
Nitolbu. Issa li ħadna li kellu x-xorb tas-sema nitolbuk mulej biex il-qaddeja tiegħek ikunu ministri fidili tal-Evanġelju, tas-sagramenti u tal-imħabba. U hekk ħabirtu għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' dawk li jemnu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Imbaxxu rasna għal-barka ta' Alla. Alla li sejħilkom għal-qadi tal-bnedmin fil-Knisja tiegħu jagħtikom ħeġġa kbira għal kulħadd u l-aktar għall-imġarbin u l-foqra. Amen. Lilkom li tagħkom il-Ministeru ħadd tippritkaw l-Evanġelju ta' Kristu. Jankom biex intom u tgħixu skont il-kelma tiegħu, tkunu xhieda tiegħu, kolkom sinċerità u ħerqa. Amen. Lilkom li għamilkom amministraturi tal-Misteru tiegħu, jagħtikom li tkunu tixbħu lill-Ibnu Ġesu Kristu u tkunu fid-dinja ministri tal-għaqda u tas-sliem. Amen. U lilkom il-koll li tinsabu miġburin għaw flimkien. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Missa est. Regina Celi.
naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum li matula ġew ordnati 4 djakni fejn fost l-oħrajn se jassistu lis-saċerdot waqt il-liturġija u jipritkaw, jamministraw il-magħmudija u jassistu u jbierku iż-żwieġ nisrani. Għada filgħodu l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi se jiċċelebra quddiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Karmnu fir-residenza tal-anzjani Pax et Bonum fil-Mosta. Din il-quddiesa se tixxandar fuq TVM, knisja.mt u newsbook.com.mt. Nawguralkom il-kumplament tal-għodwa tajba.